Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem għal ħaddiem għaliex irridu niżguraw li kulħadd ikollu mhux biss paga imma xogħol ta' sodisfazzjon li jagħtih ċans jgħix. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg f'diskors li wassal is-sibt filgħodu waqt konferenza li kienet organizzata minn Solidarjetà Ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista dan hekk kif ftit tal-jiem oħra pajjiżna se jiċċelebra Jum il-Ħaddiem. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li waħda mill-akbar sfidi li qed jaffaċċjaw il-ħaddiema Maltin u Għawċin illum hija l-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata fejn il-ħinijiet waqt tax-xogħol, it-traffiku u l-ispejjeż tal-ħajja qed iħallu impatt dirett fuq il-kwalità tal-ħajja tal-individwi u tal-familji tagħhom. Apparti minn hekk Alex Borg sostna li t-teknoloġija qed tbiddel ix-xogħol kif nafuh u hemm impjiegi li qed jinbidlu jew saħansitra jisparixxu iżda huwa qal ukoll li qed jinħolqu opportunitajiet ġodda li jeħtieġu ħiliet differenti. Kienet ikollna regolamenti ċari ta' kif nadattaw dawn is-sistemi ġodda, l-AI, il-robotization, l-automation, sabiex il-ħaddiema tagħna jkunu preparati li jistgħu jitlu fihom. U jkunu jistgħu jadattaw ruħhom għal dak it-tip ta' xogħlijiet ġodda. U nemmen ukoll li llum aktar ma qatt qabel irridu niddiskutu the responsible use of AI sabiex ikonna użu responsabbli minn dawn it-teknoloġiji ġodda li ġejjin. Għaliex qegħdin fostna. Mara ma naħsbux li qegħdin fil-futur ta' qegħdin fostna u rridu nkun reżilenti biżejjed li nużawhom. U dawn jistgħu jikkreaw xogħlijiet illi fil-futur ikunu xogħlijiet illi għandna bżonnhom bil-fors. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq l-istituzzjonijiet edukattivi jridu jkunu dejjem fuq quddiem fit-taħriġ tal-intelligenza artifiċjali, il-coding, cyber security, data analysis u ħiliet diġitali b'mod ġenerali. Għaldaqstant matul id-diskors tiegħu Alex Borg fakkar fin-numru ta' proposti l-Partit Nazzjonalista ressaq xurilu brabta mal-work-life balance fosthom li jsir studju serju dwar il-4-day work week u dwar kif u fejn din tista' titħaddem kif ukoll fakkar fiċ-Child Trust Fund li huwa fond li permezz tiegħu kull wild se jkollu pedament fuq xi jibda jibni l-ħajja tiegħu ta' adult. Għandna l-kunċett ta' remote working u flexible working. Nafu kif ħadem matul il-COVID u għalhekk irridu naraw jekk dan il-kunċett jista' jibqa' jiġi implementat biex insibu il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Però parti jekk ukoll bħala Partit Nazzjonalista ħriġna anke diversi miżuri passivi illi nemnu li l-ħaddim tagħna, speċjalment il-ħaddim biżel li rid jaħdem iktar, nistgħu nixpronawh u nimbuttawh biex ikompli jkun iktar biżel. Ħriġna milux proposta ta' kif fuq l-ewwel 10,000 fuq l-overtime u l-part-time ma jkunux intaxxati. F'diskors li waslet il-President tal-SHPN u l-kandidata għall-elezzjoni ġenerali jmiss Annabel Cilja qalet li ħareġ biċ-ċar fuq l-importanza li din id-diskussjoni tkompli kif ukoll li l-ebda ħaddiem ma jitħalla lura dan fil-waqt li aċċennat fuq l-importanza li l-għarfien brabta mal-AI jibda minn ta' eta żgħira. Intant matul din il-konferenza kien hemm numru ta' diskussjonijiet li trattaw suġġetti varji fosthom il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol u l-intelligenza artifiċjali fil-post tax-xogħol. Dan apparti l-konferenza kienet tinkludi wkoll numru ta' interventi mill-udjenza preżenti fejn fost l-oħrajn issemmew l-importanza ta' lifelong learning, ir-reskilling, l-upskilling u l-importanza ta' komunikazzjoni effettiva.